Kif intom? Tajjeb, ta' Mhux int, huma. U ninsabu hawnhekk f'Marsaxlok biex neliminaw bajja oħra li mhux eżatt f'Marsaxlok imma f'Marsaxlok u l-inħawi għax hawnhekk 50 kilometri għaw bosta bajjiet kollha sbieħ ħafna. Iva fil-fatt aħna xlukkajri. Daw Xlukkajri. Ilu 3 xhur joqgħod u ilu xlukkajri. Affarijiet daw. Ara, daw il-bajjiet li fadal u intkom qatt tistgħu issalvaw jew trebħu għax issa tinqorbu 3 fadal. Arlabsi, is-Siġġiewi. L-Adira tal-Melliħa. Il-bajja ta' Hondo ir-Rumien il-Qala Għawdex. Biex tivvutaw kemm tikkummentaw għawis fil tafsu l-link. U qabel kont taqla l-istonku kollu sa ma tasal, imma llum peress li għamlu triq vera ġiet tajba u smooth ħafna. Ġibnejkom fis-sabiħ impressjonanti ċarezza u l-ġimel ta' baħar hawnhekk. Mhux biex immaqdru l-Blue Lagoon imma nistgħu nsejħulu il-Blue Lagoon tas-Sawta u Sura Ġews. Wow, qabża vera ħelwa, tanti famuża l-qis. Darba kien jgħidu li kien hawn xi raġel kien jiġi mal-kelb u kien jaqbeż u anke l-kelb. Ma jgħidux. Fatt, tara hemmhekk hemm Pelé miktub ma' kullhom kien, dak kull sena jarġa' ktibha, tifhem Pelé, il-Pelé. Dak il-kelb madux maħna sa' fjena. Tajib nedulkom ukoll li l-qabża sabiħa ma t-tuqda xi attentant għax issa l-għaddit kien hawn inċident ikra. Jien vera darba naqbeż u niġi għalżaq u weġġajt. Maċċat jatlekx. Xiex? Zaqqek baqgħet kif kienet. Supatku. Il-Prim Ministru Dom Mintoff kien jiġi wkoll hawnhekk jom. Ejja. U għandek provi? Smajtom jgħid, ma niftakarx jien. U ninsabu hawnhekk il-Kalanka jekk taraw il-baħar huwa sabiħ għaw fejn taqbeż ikun hawn numru ta' familji l-ħin kollu jiġi hawnhekk igawdu tal-ġimel ta' veduti wkoll, ftit il-bogħod ukoll nistgħu nsibu lighthouse li jekk tiġi tqatta' xi jumejn fiha tista' wkoll għax hija mmexxija minn din l-art ħelwa. U l-port ta' Marsaxlok, dal-port naturali li kien famuż anke fi żmien il-Feniċi. Huwa protett minn żewġ affarijiet, mhux affarijiet insomma, l-batterija ta' żmien l-Ingliżi li hija ta' warajna di, u mbagħad faċċata qed tara hemmhekk dak huwa torri ta' San Luċjan fejn hemm studji akwatiċi ġew. U xi darba nixtieq li mmorru nżuru, imma ejja ħankomplu biktar bajjiet għax fl-aħħar mill-aħħar fuq il-bajjiet qed nitkellmu bħal il-ħofriet bajja tant popolari ma' dawk li għandhom xi biċċa tal-baħar hija. U jien niftakar meta kellna d-daj saħna dik id-daqxej ta' 80 pit kollox. Niftakar ngħaddi minn ġoddi bejn għaxara dan. Inti għandek il-ħofra l-kbira u l-ħofra żgħira. Mela, dejsa ta' 80 pit ta' minn bejn. Forsi ftina ftit iżgħar. Issa fin-nofs hemm dik il-biċċart li għandha dik il-ħnejja illi jifret iż-żewġ ħofor. Issa inti tista' tgħaddi minn hemm għalkemm dal-aħħar Transport Malta ħarġet avviż biex aħjar ma tgħaddux minn hemm għax il-post qed isir pjuttost perikolus. U ninsabu fejn xi darba kien hawn id-Deutsche Welle Relay Station, illi kien stazzjon tar-radju li kien ixandar fix-short u l-medium wave. Kien ixandar fuq il-numru 1557 kHz. Karlo Boġbonaċi għamtu ir-reklam, eżatt. Insomma, parti hekk hawn tidu timmaġinaw ma tix tara hekk, ħaġa dal-ħajk kienu għala. Sewwa, issa parti hekk hawn kien hawn it-torrijiet kien fihom xi 88 metru l-wieħed u jibqgħu niżlin hekk sal-baħar. Issa llum x'qed jagħmlu hawn? X'qed jagħmlu hawn? Thank you tal-li saqsejtni, hawnhekk qed jiġi konvertit f'park naturali. Fil-fatt huwa il-park ta' Xrop Laġin. U fost l-affarijiet li hawn illi dejjem lan huwa li jippromuovi l-ħajja sostenibbli, ġifieri mingħajr tniġġis u dawn l-affarijiet. Hemm ukoll hostel fejn wieħed jista' jiġi jkompli jistudja u fl-istess ħin jorqod ieħor. Marsaxlok għandu fejn wieħed jippasseġġa, iżur il-monti u fi ftit passi jmur jom ukoll. Però Marsaxlok qabel ma kellux daqshekk bini max-xatt u kien jidher xi ħaġa hekk. ħafna
innaqqas bini u r-ramel kien jibqa' ġej anke sa hawnhekk. Però mbagħad aktar ma bdew jiżdiedu is-sajjieda u ma bdiet tiżdied il-popolazzjoni kien jeħtieġ illi jsir xi ħaġa u bdew isir il-pavimentar, il-mollijiet, l-irmiġġi u tajjeb billi ngħidu illi ftit ilu dawn tranġaw kollha grazzi għall-infrastructure Malta wkoll żdied breakwater illi kien ilu biex isir sabiex iħares iktar il-port ta' Marsaxlok. U bajja oħra vera sabiħa f'Marsaxlok hija di il-bajja tal-ar l-aħmar jgħidura. Immaġina li ħabba dik il-parti ten fuq li għadha pjuttost ħamranija. Ma kienx hawn dar-ramel qed intaraw illum ma ftit ilu xi sentej ilu sar intervent biex jakkumula r-ramel u kif qed taraw illum il-ġurnata bajja vera sabiħa. U fejn ġabu dak, fejn ġabu? Qegħdin 4 passi l-bot. Dan nara kemm imxejna, mix-xatt tas-sajjieda jaqbad ir-ramel hawnhekk ara. U għalkemm baqa' nara xogħlijiet x'isiru, ma tista' tgħid li dan huwa l-post illi jekk trid jien naf toħtar għall-bastimenti ħirġin, in-nies iċafxfu u x-xemx nieżla tittiġi. Tinżel ix-xemx. Mallum. Mister minn Marsaxlok? Leħi. Minn fejn? Mill-ħamrum. Bħali. Ix-xemx minn fejn tinżel? Titla minn hawn tinżel minn hemm. Dejjem. Le, ġiel id-dur. Tara kif id-dur is-soltu, thank you sieħbi, hekk tajtieli jara. Smek sieħbi. Dijan. U ħatom iktar għallum jew le? Le. Għala. Fi għax taħlet ix-xemx. U fuq hekk rid tinsaqsik ix-xemx ġemm l-istess post tidħol. Le. Tara, inti għajdilu inġbin, għajdu għarjurant. Ġennu neċ ta' minn fejn inti? Malta. Mill-Mars, tal-ħamrun u l-Mars għandu kun jgħadu li x-xemx id-dur minn fejn. Mex tagħmel, skont minn fejn tkun u Marsaxlok u dalli mara tilfet. Baqa' 3 bajjiet jieħdu sem. Tajjeb? Narawhom. Narawhom flimkien. Tilfet dalli temmen. Anka dik ukoll f'daqqa ġabruhomna. Allora s-sana, s-sana. Xej, lajna. Daw baqa' jilabu. Arlabsi, is-Siġġiewi. L-Adira tal-Melliħa. Il-bajja ta' Hondo ir-Rumien il-Qala Għawdex. U għana minn fejn xlukkajri. Cheers. Fakrukom li tistaw tidħlu biċ-ċans illi tirbħu barbecue jekk tivvutaw. Ejwa. U neġu nsajrulkom aħna wkoll. Jela dejjem sitta. Saħħa, saħħa.